ġurnira nistennik, inkun dejjem hawn għalik, kemm nixtieq li nisqik l-imħabba. Inti jixraqlek ferm aħjar minn ħajtek warra kull imrar, jekk tħares fil-madwar ħassibni. U jkun xi jkun l-istaġun, sew temp kiesaħ forsi spun, ser nofrilek wensu kien namlu bimpen. Il-lejla niġi qrib, naqsam miegħek ftit kelmiet, ngħidu żewġ ċajtiet fil-kwiet, inġeddu it-tifkiriet. Il-lejla niġi qrib, fl-istess post u fl-istess ħin, nibqgħu żgur viċin, dawn iż-żminijiet ibsin, ożaw u twemmin, nieħdu ħsieb xulxin. Wara l-ħġiġa nifraħ bik, f'kollox lest li naqdik, ftakar qatt mu ħaninsik tul ħajti. Kull esperjenza kont tarbilt u ma' snin nistqar imbdilt, fimt kull għażla li għamilt għalija. U jgħaddi kemm jgħaddi żmien, se nibqa' nfakrek f'dawk l-ilwien li żewqu l-ħajtek kull kulur fl-isbaħ jiem u xhur. Il-lejla niġi qrib, naqsam miegħek ftit kelmiet, ngħidu żewġ ċajtiet fil-kwiet, inġeddu it-tifkiriet. Il-lejla niġi qrib, fl-istess post u fl-istess ħin, nibqgħu żgur viċin, dawn iż-żminijiet ibsin, bozza u twemmin, nieħdu ħsieb xulxin. Spalla fil-bżonn se nkun għall-batut, nagħti semi nemmen u dovut, serraħ moħħok dan mhuwiex ftaħir, dan tiegħi huwa dmir. Spalla fil-bżonn inkun hemmhekk sa tmiem, u nittama illi nkebbes dik taslim, f'dik il-qalb li forsi llum għajjiet il-faraġ jinsib. Il-lejla niġi qrib, naqsam miegħek ftit kelmiet, ngħidu xi żewġ ċajtiet fil-kwiet, inġeddu it-tifkiriet. Il-lejla niġi qrib, fl-istess post u fl-istess ħin, nibqgħu żgur viċin, dawn iż-żminijiet ibsin, ożza u twemmin, nieħdu ħsieb xulxin. Dejjem nibqa' nistennik, inkun jiena hawn għalik, kemm nixtieq li nisqik l-imħabba.